الصمة finali hija 557,863 euro. Grazzi kbira l-kulħadd. Din kienet is-somma sabiħa li nġabret matul il-maratona ġbir ta' fondi li saret is-sibt b'Ris Hospice Malta. Din il-maratona bit-tema Hawn Għalik ittellet propju bilan li din l-organizzazzjoni tkompli toffri aktar servizzi ta' kura paljattiva b'xejn lil pazjenti li qed jikkumbattu sfidi relatati ma' saħħa fosthom problemi tal-qalb, tal-kliewi u anke tal-fwiet fost oħrajn. Dan għaliex id-domanda għall-għajnuna qed tiżdied b'mod sinifikanti b'medja ta' 3 pazjenti ġodda kuljum. Apparti minn hekk il-fondi li jinġabru waqt din il-maratona se jgħinu l-Hospice Malta tibda servizz ġdid ta' inpatient unit b'16 kamra tas-sodda fejn pazjenti b'mart serju jkunu jistgħu jirċievu kura holistika f'ambjent seren u b'aċċess dirett għal ġonna. Matul il-maratona kienu diversi persuni li attendew sabiex jagħtu l-kontribut tagħhom fosthom il-pazjenti u l-familjari ta' dawk li f'ħajjithom xi darba jew oħra ġew bżonn l-għajnuna ta' Hospice Malta. Għal din il-maratona attenda wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borċ li jirringrazzja lil Hospice u insista li għandna nkunu grati li hemm organizzazzjonijiet bħal Hospice Malta li huma impenjati biex joffru għajnuna holistika lil pazjenti tagħhom. Din il-maratona jittellet mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija u xxandret fuq l-istazzjonijiet lokali fosthom fuq Net Television.